Starriċ li sar minn diversi psikjatri fost mijiet ta' tfal u żgħażagħ ta' bejn il-5 snin u 16-il sena wera kif aktar minn 60% ta' ċkejknin u adolescenti jinsabu f'riskju ta' problemi emozjonali u qed jaffaċċjaw sfidi li jistgħu iwassluhom għal problemi akbar fil-futur. Barra minn hekk, tifel minn kull tnejn ibatu minn ansjetà. F'intervista ma' dan l-istazzjon, il-psikologa Roberta Farrugia De Bono fisret l-irwol kruċjali tal-ġenituri f'dan l-istadju ta' tfulija. It-tfal huwa ħafna importanti li meta jkollhom emozzjonijiet qed jinkwitaw fuq xi ħaġa jew imdejqin, aħna narfuhom dawk l-emozzjonijiet u nurhom kif ħajjimmaniġjawhom dawk l-emozzjonijiet. Jiġifieri xi kultant ninkwieta jiena meta pereżempju kien hemm ġenituri li ma jkunux iridu li tfal qatt ikunu mdejqin jew li tfal qatt ikunu nkwitati, meta fil-verità tfal ħajħossuhom hekk xi darba jew oħra. Aħjar il-ġenituri jgħalmuhom kif timmaniġja meta jkollok id-dwejja, meta tkun inkwitat, meta tkun irrabjat. Għax dik ħatatik is-saħħa biex imbagħad meta inti taffaċċja sitwazzjonijiet forsi daqsxejn ikbar tkun taf xi trid tagħmel. Jekk dawn l-isfidi ma jiġux miġġielda mit-tfulija, il-probabilità hi li jibqgħu iġorruhom magħhom sakemm jikbru. Il-psikologa spjegat li hemm bosta fatturi li jxekklu l-itfal milli jfittxu jew isibu l-għajnuna, fosthom il-ħajja maġla tal-lum. Fl-iskejjel fejn ikun hemm guidance teachers u nies trejnjati apposta li tfal jistgħu anki jirrikorru għalihom meta jkollhom sitwazzjonijiet diffiċli. Però naħseb li forsi fil-ħajja tal-lum il-ħajja maġla in-nuqqas ta' ħin forsi flimkien qed itellef xi ftit minn dak l-ispazju fejn wieħed jista' jitkellem. L-istudju jsemmi problemi fil-familja, bullying u l-medja soċjali bħala sorsi li jistgħu iwasslu għal problemi emozzjonali fost it-tfal. Fit-tfal l-ansjetà timmanifesta ruħha forsi daqsxejn differenti mill-adulti, fis-sens li pereżempju tfal li jkunu ansjużi ħafna drabi jista' jkun ikollhom uġigħ ta' żaq pereżempju, jew uġigħ ta' ras, jew tfal li jkunu ferriħin f'daqqa waħda jkunu iktar kwieti, iktar jkunu jridu jqogħdu weħedhom, ikunu jidhru mħossbiena. Hemmhekk fejn il-ġenituri jridu jisom ikollhom daqsxejn għajnejhom li jippikjaw daw id-differenzi żgħar forsi li jistgħu jindikaw li forsi t-tifel ikun inkwitat jew t-tifla tkun inkwitata fuq xi ħaġa. Fuq kollox l-appellu biex kull min ikun mat-tfal joqgħod attent għal sinjali li jistgħu juru li t-tfal għaddejjin minn żmien diffiċli.